Kienu bosta l-analisti finanzjarji li msiħba soċjali u ċittadini li t-kelmu dwar is-surplus li għall-ewwel darba pajjiżna rreġistra wara 36 sena. Għad program speċjali li sar fuq għan wara li tħabbar li pajizna mux biss li minna deficit izda reġistra surplus ta' 8.9 miljon euro. L-analista finanzjarju John Kassar White spiega xie fisser me ta' ikun maħnu mid deficit u kif pajizna għa wieħed mil-ftit pajiz Ewropej, li b-sens ta' gburija jajt li n-naxxilu Meta jkollok deficit fisser il-li jinti tkun infaq tiktar mill-li daħħalt, U għallura jek dina t repetiruħa kull sena għal numru ta' snin jista' problemi finanzjari fuq livell nazzjonali bħal marajna li ġara fċerti pajjiżi u għadu qed jiġri f'ħafna pajjiżi Ewropej illi naturalment din ma tkunx sostenibbli u peress li aħna parti mill-Unjoni Ewropea, l-Unjoni Ewropea għandha regoli bsin ħafna fuq kemmu huwa tollerat li gvern jom fuq iktar mill-li Il-fat li pajizna reġistra surplus muġ b'kombinazzjoni, għax wara din il-kizba emqat ta' mizur importanti li ħal gvern u li bijom stimola l-ekonomija. Fuq dan elen Kaukol, Kassar White. Naturalment il-formula il ija il-li kollok ekonomija il-li tkun edha trendi. Iġifiri il il-li kollok tkabbir ekonomiku, u għallura meta kun hemm tkabbir ekonomiku il-gvern idaħħal iktar e, e, flus mit-taxxi u naturalment imbagħad jiddistribwixxi dawn il-flus skont il-projetajiet li jkollu. Jiġifieri e, diment l-ekonomija e, tibqa' tigber, e, -li ta, na, u wieħed jawgura li dan is-suċċess ta' tnaqqis tad-defisitu fil-fatt ta' ta' serplas il-liġi reżġtat u għal-tan snin ikun fil-futur. B'sens t-ottimizmu kassar White saħak li dan il-serplas ta' kwasi 10 miljon jifisser u ukoll il-puntat lu biex pa' jinsna fuq proġett importanti li l u għal-li jizvluppaw l-infrastruttura f'kull sens. Naturalment, kull-għvern kull bat il-programmi tijow kif sa' jinvesti iktar fil-settur publiku tiġa' sammit il-bżon l investu In il -e ta' fl-infrastruttura, jinnajt l-infrastruttura mux bis fizika -e manki soċjali tal-pajis, għax wara kollox l-ekonomija għademmek biex il servi l soċieta Intant, il-Partit ta' Soċjalisti Demokratiċi Ewropej ferraħ li l-Gvern Malta suċċess ekonomiku li kisef periodu tant asir. Fistqarrija l-Partit tas soċjalisti Ewropej fakkar kif qabel Joseph Muscat ħatmun tal-pajjiż, Malta kienet taħt il-proċedura ta', ta, ta deficit eċċessiv, iżda bil-bidla fid-direzzjoni, Malta kabret l-ekonomija tagħha b'mod impressjonanti. Dan mingħajr il-bżonn ta' miżuri ta', ta austerità u minn flok introduċa għad miżuri soċjali bħażieda fil-pensjonijiet, fil-paga minima u s-servizz taċċajkar b'xejn fost l-oħrajn.